Għaddejjin l-aħħar preparamenti biex nhar il-ħadd li ġej fl-10:30 ta' filgħodu tiġi organizzata attività politika li se jindirizza l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. L-attività se ssir fiċ-Ċentru Laburista fl-Imġar. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit Daniel Mikallef ħeġġeġ lil pubbliku biex jattendi għal din l-attività politika li se ssir fit-tmiem kampanja ta' ġimgħa bit-tema Renew li matula bosta kienu dawk li ġeddew it-tessera tagħhom jew issieħbu mal-partit bħala membri ġodda. Nhar il-ħadd li għadda Prim Ministru kien iż-Żejtun, issa ħadd li ġej bħala partit ser immorru l-Imġar fejn darba oħra hemmhekk il-Prim Ministru jindirizza dawk preżenti, dawk li qed iseguna wkoll minn ġo djarhom, propju biex kif qed jagħmel kull ġimgħa anke jaġġorna lill-pajjiż bil-ħidma politika li għaddejja fuq livell ta' gvern bħala Prim Ministru tal-pajjiż mkien mal-gvern, mal-ministri, mas-segretari parlamentari u mal-grupp parlamentari tkompli l-mixja fil-ħidma sabiex ikun implementat il-manifest elettorali u l-budget propju li tħabbar f'Ottubru li għadda. Intant Daniel Mikallef fakkar fl-Open Day li se ssir is-Sibt fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun mid-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. Se jkun hemm esibizzjoni unika marbuta mal-istorja tal-Partit Laburista, kif ukoll l-opportunità li wieħed jiltaqa' mal-Prim Ministru, Deputat Prim Ministru u diversi membri oħra tal-amministrazzjoni. Propju għad għandna attività interessanti ħafna fejn dak kollha qed iseguna nistedinhom sabiex jingħaqdu magħna ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista propju minn filgħodu se jkun hawn il-Prim Ministru, se jkun hawn id-Deputat Prim Ministru Chris Fern, il-komplement tal-amministrazzjoni, kif ukoll diversi anke membri parlamentari, wirja wkoll sabiħa fuq l-istorja tal-partit mija forma ta' Open Day hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali sabiex il-pubbliku jżur ukoll il-proprjetà, il-post, il-qalb minn fejn il-partit jaħdem u jkunu jistgħu anke jaraw propju minn fejn jaħdem il-Prim Ministru, minn fejn jaħdmu membri oħra tal-amministrazzjoni, fejn isir ix-xogħol politiku tagħna bħala Partit Laburista. Il-Perit Mikallef ħeġġeġ lill-membri tal-Partit Laburista sabiex iġeddu t-tessera tagħhom u ringrazzja lil kull min għażel li jingħaqad bħala membru ġdid.